Wasal Deċembru, oħroġ dak it-tiżjin u dik il-playlist ta' Michael Bublé li martek tant faqqala replays li inti d-datejna dak il-Father Christmas mallaq ma' gallerija. Natu wkoll mument ta' silenzju għal dawk li qed ilestu ruhom biex jiklu d-dundjan ta' missierhom mingħajr ma jgħidulu kemm hu nixef. U Happy Black Friday lil kulħadd! Il-ġurnata fejn ħwienet Maltin ibija oġġett għal 80 euro wara li jdaħsuh b'10 euro, wara li jkunu għollew 20 euro l-ġimgħa ta' qabel. Naħlef l-unika raġuni illa laqgħet għandna ħwienet Maltin huwa għax Nanteka da ma tafx kif tħaddem l-Amazon. Tlaqna! Ladies and gentlemen, welcome to the Late Night Show with your host, James Ryder. Fl-aħħar waslet ix-xitwa, dak iż-żmien ħelu fejn it-tfal jesperjenzaw l-ewwel ħalba tas-silġ jaħsbuha borra u jipproċedu biex igaraw ballun ta' silġ ikkumpressat li juċuħ il-bib tagħhom. Dejna l-ġimgħa li għaddiet wara li bdiet l-ewwel maltempata. Konna mweda li seddum ġurnata sħiħa, però l-isħab battal kollox 5 minuti u talaqlen għal meta torqod ma' żewġek. Gino da Campos sa jiftaħ restaurant ġdid fil-Mercury Tower u reċentament żvela kif Malta huwa l-isbaħ pajjiż fil-Mediterran. Din hija ħaġa faċli biex temmen. Jien nikkonsidra Somalja bħala l-isbaħ pajjiż fil-Mediterran jekk it-taxxi tiegħi huma limitati sa 5%. Però jien eċitat biex nipprova dal-post u nħallas 30 euro għal platt garlic bread u nofs pinta ċisk. Waqt li qegħdin nitkellmu dwar is-serq, tip ġdid ta' ħallil instab fostna. Però tal-ħallil ma kienx qed jissaq flus, jew djamanti, jew ftehim ġdid fuq Power Station. Iżda il-laħam. Ħaddim ta' ħanut riċentament ġie arrestat wara li sera iktar minn tunnellata laħam. Li ġanna nsaqsu, dan kien jissaq il-laħam kilo, jew sempliċement qabba baqra sħiħa fil-pickup. Il-valur totali ta' din is-serqa kienet madwar 20,000 euro. U jkolli ngħid li dan seta' sera 20,000 euro prodotti ħafna ikfef kieku kienet jaħdem il-kosta tal-airport billi jissaq żewġ sandwiches u medium cappuccino. Apparti minn hekk, dan kif kien qed jippjana biex ibih dal-laħam kollu? Kien ħajmur fuq Malta Park u jbieħhom kif kien qed jinbih il-ħut li spiċċa malajr wara maltempata? Jew kien se jiftaħ black market ġdid fej tista' tixtri ċanga bil-gramma. Hemm ċans ukoll li dil-black market tintroduċi s-sigaretti hekk kif il-gvern żvera li ħajjieħdu l-istess passi li ħadu l-Ingilterra biex jiradikaw it-tipjib għal kollox. Pal-Ingilterra il-pjan hu li kull min jitwielet wara s-sena 2009 ikunu projbiti għall-omorom milli jixtru sigaretti. Ġifieri inti tgħidli li fi żmien 30 sena meta l-appartamenti jkunu jiswew 3 miljun kull bedroom, aktar karozzi milli hemm ħut fil-baħar tagħna li ma tistax tpoġġi wara ġurnata xogħol u tqabbad sigarett. Is-Savoja din hija liġi li qatt misa taffettwani, ikolli ngħid li bħala inizjattiva hija naqgħa tan-nejk. Isma' ħaġa hija li l-kannabis tkun l-uniku ħaġa legali li jkunu jistgħu jpejpu. Inkella jissograw pena ta' sentej ħabs tal-li jinqabdu pakket Rothmans Red. Tal-inqas se nieħdu daħqan naraw l-anzjani ta' 70 sena jixtru pakket sigaretti waqt li ibinhom ta' 50 sena qed iħarsu minn ġolvettina tal-ħanut mejtin għal-nifs. Skont stħarriġ riċenti dwar l-aktar pajjiż li għandhom stress fl-Unjoni Ewropea, Malta ġiet fir-raba' post wara l-Greċja, it-Turkija u l-Portugal. Da riżultati jafi bellaħkom meta tikkonsidra kemm hi popolari Malta fost it-turisti. Iżda forsi mesna stennejnihom meta tqis ċertu fatti fuq pajjiżna. Naf inqattaw nofs ħajjitna fit-traffic, inqattaw ħajjitna sieħa inħallsu għad-dar, l-amara, l-madum, il-kamra tal-banju, il-kċina, il-fittings tad-dawl u l-ostja skirting tal-kuruturi. Id-djar tagħna jilħqu temperaturi taħt iż-żero fix-xitwa. Fis-sajf ma jkollniex elettriku. Kull rokna ta' kull bajja tiġi meħuda mid-deck chairs, caravans, jew nies jipprotestaw dwar l-ostja deck chairs u caravans. Kull siġġa tispiċċa eventwalment maqtuwa, kull asfur jispiċċa mimli ċomp. Il-pressure kontinwa biex tiżżewweġ jew ikollok it-tfal. Le, mhux għalli qed ngħid, eżempju. Istja. Jew forsi kulħadd tirrealizza li jinstab maqbut għal dejjem fuq gżira daqs nitfa' flimkien ma' familtu, kollegi, kollegi, arajjas, arajjes, il-każ sħiħ ta' simpatiċi u eluf ta' nies li ma jaħmilx u jekk jiddeċidi jaħrab minn dan kollu, leqleb refuġju u mimli qawċin għalhekk għandna l-istress. Issa li deħlin fi żmien il-miliet, wasalna biex ingawdu kwalunkwa tip ta' ikelu ħelu. Jekk vera għandkom abtit gawdu l-festi bl-itjeb ħelu, tistgħu tmorru għand l-sponsor tagħna Menux fejn tistgħu issibu l-kollezzjoni ġdida tal-miliet. Menux! Unkomplu.
Dax-xahar il-mostra serqet l-attenzjoni tal-pubbliku hekk kif is-siġar tal-pjazza ġew maqtuwajn minn nofs. Sindku insista li dan kien sempliċiment proċess ta' pruning. Dan qisek qed tajt taqta' ras xi ħadd u tajt tiqtajtlu xaru. Issa dan irriżulta f'bosta asafar jitilfu d-dar tagħhom u rabja kbira mill-pubbliku. Il-waqt li moviment graffiti okkupaw iż-żona biex iwaffqu s-siġar milli jiġu maqluha. Il-protesta nnifisha waslet għall-arrest ta' Andrea Kallus li spiċċa mkaxkar lejn l-asa u miżmun hemm. Issa kulħadd jista' jaqbel li Kallus kien ħaqqu. Missu żamma l-attivitajiet li ma jwaslux għall-arrest mill-Pulizija ta' Malta bħal hiking jew l-sawat il-Martek. By the way, nixtieq nippunta lej il-fatt li Kallus għamel xi nofsija arrestat qabel ma ħareġ. Dan ifisser li qatta iktar ħin taħt il-Pulizija mill-maġġoranza tal-aktar kriminali notorji f'Malta. Avolja pajjiżna huwa mdorri bistejjer ta' droga u nisi wettqu qatti pjuttost strambi ħabba fihom, ċar nexxielu jbellana. L-ewwel kellna r-raġel li spiċċa kkowkjat u ħebba sieħbu b'xabla, mbagħad kellna każ ta' żiemel li kien drogat għal tiġrija fir-race course tal-Marsa. Dak li qajjem suspett kien meta raw karozzin ittija bil-170 madwar il-Coast Road. L-speed camera nexxiela taqbad il-mument preċiż meta żiemel laqa' sleeping police u rema minn fuq koppja Ġappuniża u barmi ta' Zingu. Il-mistoqsija fuq moħħ kulħadd hija żiemel kif se tieħi l-kokaina? Friża forma ta' tsunnerija u titmaħħielu, attaħħielu ma' zokkor u tonfoħilu fin-nieħru, għax kif jgħidu n-nies, tista' tressa iż-żiemel ripline iżda ma tistax iġġallu jiġbed linja. Nistgħu biss nassumu li wara t-tiġrija, iż-żiemel ma jiċċelebra r-rebħa ġampula. Issa li żejt tela f'wiċċ l-ilma, in-nies fir-race course tal-Marsa jeħtieġ joħorġu b'modi oħra ta' kif ifottu s-sistema. Bħal pereżempju serkin bir-roti mħaddem minn ċorma hamsters ikkowkjati. Kemm ir-raġel bix-xabla kif ukoll iż-żiemel ġew maqbuda mill-awtoritajiet. Dan ħabba li ħadmu waħedhom. Kieku Cokeman u Coke Horse jaslu jaqdu l-forzi tagħhom, xejn ma jkun jista' jwaqqafhom. Malta qas biss jibqala bżonn il-forzi militari. Jeħtieġ biss nibatu l-Avenger ikkowkjat, nippontaw lejlad u ħajkun ċejt kif jimxi linja dritta. Barra ċajt, nixtiequ nirrapportaw li żiemel jinstab attwalment għaddej minn proċess ta' riabilitazzjoni u qed jattendi il-Career Pass. Issa li kesaħ it-temp, tistgħu titgezzu taħt il-kutri u tordnaw direttament minn il-sponsor tagħna Avotaco li joffru delivery mill-website tagħhom stess. Avotaco! Unkomplu. James, fejn sombrero? Issa waqaft nilbisa, xajanu jqattanna l-kontrat. Għalkemm il-Eurovision fadallu ftit xhur, id-diskussjoni dwar l-imkanzunetta se nibgħatu l-Iżvezja diġà bdiet. Jekk in-numru ta' views fuq YouTube huma ta' min joqgħod fuqhom, id-diska enerġetika ta' Matt Black, Banana, hija l-favorita ta' Maltin. Waqt li ħafna ġbithom oħrajn qalu li wis redikola u daw in-nies ngħidilhom qatrajtuh il-Eurovision din l-aħħar 20 sena. Wasal fi żmien li ninaqdu mal-qbija tal-kontinent u nibatu d-diska li ġeli n-nies issaqsu l-kantant pajjiżek kollu sew minn weġġak. Oħrajn ikkritikaw billi xebħu d-diska ma' dik tas-sena li għaddiet tal-Finlandja, waqt li l-Bananas kienu koll is-suġġett tad-diska tan-Norveġja tas-sena li għaddiet. U ħabba li aħna Maltina xortina ħażina, kull li din is-sena tkun is-sena fejn id-diski redikoli ma jiqpawx moda. Minflok kull pajjiż jitlab xi kanzunetta solenni b'lirika profonda dwar il-gwerra fil-Gaza. Fil-waqt li bej qajta għall-paċi u kabra tal-imħabba titfaċċjaw aħna ngħidu dwar il-Bananas. U issa qabel ma nagħlqu l-aħħar episodju tas-sena għandna l-mistieden tal-lum, però darba maħniex ħankunu fl-istudju imma fil-ħannu ġdid tiegħu. Tlaqna ħammordu naraw il-Daniel Grek li llum mhuwiex kok iżda s-sit ta' tattoo parlor ġdid tiegħu il-Black Dahlia. Tlaqna. Tidher li tħobb it-tattoos. Tidher li tħobb it-tattoos. Għalfej. Kemm kellek żmien meta għamilt l-ewwel finġija? Meta kelli 17. 17. It was illegal, għax suppost da, ma kont mortant wieħed u ħadd il-loħti miegħi ta' parsi l-mammi u firmat li. U kont għamilt Nice. Isma' taf li d-diklinga kollha m'għandek l-ebda ċans li ħataħdem ġo banku. 100%. Issa inti mixi. Mela. Kull waħda toġbok, m'hemmx biċċa waħda fejn tajt Issa iwa, għax minna għamilt cover-ups, tifhem? Għax 15 sena ilu meta kont għamilt tatu kont ngħid kemm cool di u hekk, illum ġa ngħid tipo naqbla sens. Għan għamil cover-ups, fil-fatt idejja għan għamil cover-ups, għamil cover-up one, tifhem, noqgħod nattihom. Tafint, illum ġata biex tmut penġ għandek 6 xhur, 5 xhur. U jif 5 xhur nkun biddil femti 5,000 darba. Għek persi għandna atletik ma'mar u għandi 3 tattoo artists differenti,
Tnej jaħdmu bil-bookings biss, u wieħed jaħdem xogħol huwa walk-ins biss, ma jistax jieħu bookings. Però jina ma ġejt hawnhekk biss biex inkellmek. Ġejt hawnhekk għal-naqatatus ukoll. La qegħdin hawn. Ma mhux toqgħod tikbiw hekk intu. We'll do it a bit fun. Inti toġbok il-logħba tic-tac-toe. Ejja, wara. Għandi waħda żgħira fil-fatta wara. Sejta emmi. Eżatt. Ewa nagħmlu dik, imma nilabu l-logħba. Nilabu l-logħba tic-tac-toe Fuq sajk. fuq il-ġilda stess. X'taħseb? Naħseb li miġnun da tifel. Fuq tattoo artist. Fidejja, ħanġiblek. Iqa fustja. Abbalajt, ċabni lajta. I'm gonna win this. Bil-motu stja. Diħan erbaħilek, ta' Rider. Zom, ħana la waħda. Għan wafqek minnaw. Zom, fottejtni. Le, fottejtni stja. Ejja, hero. Stja. Ejja. Claim your price. Ħaħi kollim pinġi jessa. Imma verament ta' James. Worth it. Għas xej. Dan, grazzi ħafna. Thank you. U grazzi tal-li kont il-guest tagħna għadda l-episodju. Thank you, inti. Proset. Ħassegwi kull episodju. Mux ovvja. Bomba. U grazzi tal-li segwejtu dal-episodju. Fakkarkom li dal-episodju kien miġġublilkom grazzi l-Manux u Avotako. U grazzi tal-li rajtu dal-episodju, nawguralkom l-isbaħ festi, l-isbaħ miliet u l-isbaħ sena ġdida. Il-lejl tajjeb u ħudu ħsieb.